Fl-aħħar jumejn pajjiżna kellu 6 imwiet kawża tal-Covid kif fl-aħħar sigħat f'Malta mietu żewġ tirġiel, wieħed ta' 69 sena u ieħor ta' 85 sena. It-total ta' mwiet laħħaq il-279. Il-każijiet ġodda fl-aħħar 24 siegħa rġgħu qabżu il-100 kif instabu 134 każ ġdid dan wara li għal jumejn pajjiżna reġistra numri taħt il-100. Il-każijiet totali mill-Marzu l-hawn issa huwa dak ta' 18,576, il-każijiet attivi ilaħqu l-2401. Fatt pożittivu li bejn il-ġimgħa u s-sibt fi 195 persuna biex bekk dawk infejqa issa jlaħħaq il-15,896. Sallum f'Malta tlaqmu 35,676 persuna kontra l-coronavirus b'7,594 jieħdu t-tieni doża tal-vaċċin. Intant, il-ġimgħa Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci ħabbret li b'kollox f'pajjiżna ġew reġistrati 15 il-każ tal-varjant tar-Renju Unit, inkluż 6 li għalissa għadu qed isir il-contact tracing tagħhom. Il-varjant nikkonferma li issa kellna 15 il-persuna, però 7 minnhom kienu cluster wieħed. And we have also identified another 6 positive UK variants which we are currently investigating to see whether there are any links with other cases and any links with travel abroad from other people as well. Il-professur Charmaine Gauci qalet li l-R factor f'pajjiżna jinsab bejn 1 u 1.5. Hija appellata l-kawtela massima fil-waqt li stqarret li għalissa mhux teskludi li pajjiżna jkompli jara żieda fl-imwiet anke fid-dawl li preżentament hemm il-fuq minn 160 pazjent li qed jingħataw il-kura fl-isptarijiet lokali fosthom 20 persuna fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei.